Fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex seħħ l-ewwel intervent ta' tneħħija ta' kliwi minn donatur tal-organi li sarraf żewġ donazzjonijiet għal żewġ pazjenti morda bil-kliwi. Dan il-vjaġġ ta' tama li huwa proċess delikat ħafna da maddej għal madwar 4 sigħat. L-organi ttieħdu lejn l-Isptar Mater Dei dakinhar stess tal-intervent fejn aktar tard matul il-jum seħħew it-trapjanti li taw ħajja ġdida lil żewġ pazjenti, wieħed minnhom Awċi, li ta' spiss kien imur għall-kura fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Dwar dan tkellimna f'aktar dettall mal-Kap Eżekuttiv tal-Isptar Ġenerali ta' Għawdex Joe Fenek. It's a first għal Gozo General Hospital fejn kellna xi ħadd li kien iddikjarat brain death. U li għamilna kien li we retrieved bil-konsens ovvjament tal-qraba l-organi biex ikunu jistgħu jiġu trapjantati. Mawa News, il-Kap Eżekuttiv semma kif qabel ma beda jsir dan l-intervent fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex kienu qed jintilfu diversi organi li setgħu kienu ta' użu siewi għal pazjenti li jkollhom bżonn trapjant. Kien proċess li fejn qabel sfortunatament kien ikonna pazjenti potential organ donors li kienu qed jintilfu, issa bdejna Għawdex dawn l-organi ma jintilfux u tkunu jistgħu jittieħdu jitgawdew minn pazjenti li jkunu ilhom jistennew, ġifieri qed insalvaw il-ħajjiet tan-nies u nagħtu ċans ieħor ta' ħajja ġdida lil dawn in-nies l-oħra li jkunu qegħdin jistennew trappjant. L-introduzzjoni ta' interventi ta' din ix-xorta tixet l-impenn li għandha l-kumpanija Amerikana Steward Healthcare li qed toffri servizzi ġodda fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex għal benefiċċju tal-pazjent. Turi l-qabża fil-kwalità li diġà qed tinħass fl-isptar. Xi ħaġa li ma konniex noħolmu biha, huma dawn it-tipi ta' interventi li jiddistingwu sptar minn ieħor, entità minn oħra, turi li hemm ċerta serjetà u ċerta kwalità fix-xogħol li jkun qed isir ġol